Il-President ta' Malta George Vella saħaq li hemm potenzjal sabiex ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Ordni ta' San Ġwan ikomplu jitjiebu u għal dan l-erba' filgħodu meta kienet jiftaħ simpożju dwar ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Ordni ta' San Ġwan kemm dawk tal-passat u relazzjonijiet fil-ġejjieni. Il-President Malti faħħar ix-xogħol siewi li jagħmlu l-kavallieri ma' dawk l-aktar vulnerabbli. Il-President ta' Malta innota kif il-kavallieri sawru l-identità Maltija hekk kif fil-268 sena li jagħmlu f'pajjiżna bidlu lil Malta. I wish to be taken in good part when I say that while I fully appreciate all that is being done, I honestly believe that much more can be done to revive the historical link between Malta and the Order of St. John. Waqt dan is-simpożju tkellem ukoll l-Ambaxxatur tal-Ordni ta' San Ġwanna l-Malta Augusto Ruffo di Calabria huwa semma l-importanza ta' relazzjonijiet li kien hemm bejn Malta u l-Ordni ta' San Ġwan u qal kif l-Ordni għandu tliet għanijiet dak reliġjuż, soċjali u umanitarju.